Miex iġmiel u x-xogħol ta' riġenerazzjoni fuq il-ġnien tal-mal fil-Furjana b'investiment ta' 4 miljun euro. Dan l-investiment mistenni jtejjeb l-estetika tal-ġnien kif ukoll tal-inħawi biex jikkomplementa aħjar id-dera ta' Pjazza Tritoni, ġnien il-Biskuttin u ġnien l-Argotti fost l-oħrajn. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol ġie spjegat lill-Ministru l-Proġetti Kapitali Ian Burge li l-proġett hu maqsum fi 3 fażijiet. Bl-ewwel fażi tinkludi xogħol ta' pavimentar li s'issa diġà sar total ta' 6,000 metru kwadru tiegħu. Il-pavimentar li qed isir huwa apposta biex jgħin nies nieqsa mid-dawl. Fit-tieni fażi se jsir ir-restawr tal-monumenti u tal-bini tal-funtana mill-ġdid, filwaqt li t-tielet fażi se tinkludi l-installazzjoni ta' sistema ġdida ta' dawlu fil-ġnien fuq barra tiegħu, kif ukoll xogħlijiet oħra ta' servizzi bħal kameras. Fil-fatt dwar dan it-tisbieħ is-Sindku Furjaniża qalet illi l-ġnien se jkun tassew jixraq għall-lokalità. Ġinien li sfortunatament kien fi statna aggravi minħabba anki l-paviment li kien jiżloq u minħabba li l-ġinien ma kellux dawl allura kienu jsiru ċertu abbużi. U t-tieni ħaġa naħseb hija xi ħaġa sabiħa li l-Gvern qed jinvesti fil-lokalità tal-Florjana. Il-Ministru Ian Burge spjega li l-Furjana hija munija bosta ġonna u l-ġnien tal-mal huwa wieħed minn dawk li se jservi bħala spazju miftuħ għall-familji. Il-Gvern qed ikompli jagħti l-importanza lill-ispazji miftuħa fejn in-nies tkun tista' tqatta' il-ħin tagħha. F'żoni bħal dawn anke urbani bħal Furjana. Fl-istess żjara fil-ġnien kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Gino Kawki, li saħaq li l-ġnien għandu potenzjal kbir u ta' kuljum kien jintuża għar-rekreazzjoni. Min-naħa tiegħu, iċ-ċermen tal-Korporazzjoni li qed twettaq ix-xogħol Anthony Aġuste Ġelis qal li dan hu proġett li bih mhux biss se jgawdu l-Furjaniżi iżda għal ġejjieni se jkun proġett ta' fejda għat-turiżmu.